Pannelli bla bejt, inizjattiva li se tara 4,000 pannella solari ġew installati fuq 10 ġibjuni addizzjonali tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma madwar Malta u Għawdex. B'investiment ta' madwar 5 miljun euro, 500 familja se jkunu jistgħu jinvestu fl-installazzjoni, kif spjega l-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, Karl Cilja. L-iskema tkun miftuħa għal min m'għandux aċċess għal bejt, bħal pereżempju min jgħixu appartamenti jew min jgħixu mażonett, investiment ta' ċirka 6,000 euro illi ħajkollhom allokati 8 pannelli. Return ta' iktar minn 800 euro fis-sena li ovvjament fuq 20 sena taraw l-investimenti li jilħaq 17,000 euro b'return ta' ċirka 13% ta' return minn dan il-proġett tantu tant sabiħ. Kompla jispjega li la darba tkun fl-istadju operattiv. L-installazzjoni mistennija tiġġenera madwar 4 miljun kilowatt kull sija ta' elettriku nadif fl-ewwel sena tagħha, ekwivalenti għal tnaqqis ta' madwar 1500 tunnellata ta' emissjonijiet tal-karbonju kull sena. Qal li l-partiċipazzjoni maġġor l-ebda pis operattiv u spjega li la darba familja tinvesti, il-korporazzjoni tuħsib is-sit, il-bini, il-konnessjoni mal-grid, il-manutenzjoni, il-monitoraġġ u t-tħul. Bl-irwol tal-partiċipant huwa biss li jinvesti. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Indafa Pubblika Miriam Dalli irreferiet għall-installazzjonijiet li diġà saru mill-korporazzjoni fil-Fiddien, il-Qerendi ta' Ċenċ, ta' Qali, Bulebel, iċ-Ċirkewwa, Lapsi u Pembroke, flimkien ma' siti oħra li qed jiġu żviluppati f'Ħalluqa, ta' Barkatu u n-Naxxar, u qalet li dawn kollha qed jgħinu sabiex il-pajjiż ikollu enerġija aktar nadifa. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri qal li proġetti bħal dawn mhux biss isaħħu s-sostenibilità ambjentali, iżda wkoll joħolqu investimenti siguru sostenibbli għaċ-ċittadini fil-waqt li jkomplu jnaqsu d-dipendenza tal-pajjiż fuq sorsi ta' enerġija tradizzjonali. Is-sieħa l-offerti għall-infrastruttura se tinħareġ dal-waqt u ċerti xogħlijiet ċivili se jibdew immedjatament. Is-sieħa pubblika għal familji interessati li jinvestu se tinħareġ la darba l-pannelli jkunu lesti sabiex jiġu installati.